naqbelija li jattendu iktar nies għax is-sala hija daqsxejn ristretta bħala tendenza. Naħseb aħjar fuq barra ħalli nitlaħaq minn kulħadd. Ħajkun hemm 600 minn tagħna u 200 minn ta' oħra. Ma naħsibx li jagħmel sens. Jekk nemmen jekk ikun hemm iktar nies li jistgħu jaraw id-debate u barra jesa aktar nies għalfejn jagħmlu. Qabel iva, għajmina xiex għandek til-limita li studenti mill-li jipparteċipaw. I miftuħa li kuħat jieħu sen fija. Għalix ixtru studenti li huma eligibbli li jieħdu sen fid-dibattitu ma jkunux parti minnu. Jinkun preżenti fid-dibattitu li sar ta' l-aħħar wieħed u nitakar konfużjoni li kien hemm fuq barra u id-dispjaċir ta' studenti li tħallew barra għax għandna nċaħdu dak id-dritt tagħna li nindu sem. Ma tantx naqbel jekk ikun hemm nies aktar interessati għandhom imorru. Xi 800 biss hija naqa' tikkonsidra l-ammont ta' studenti li hawn l-università. Ma naħseb fuq barra jaru, more opinions, more people being welcomed. Naħseb li kif qiegħed għalissa rajta. L-opinjoni tiegħi iva naqbel tal-li għandu jsir open ġeneralment għal jkun jistgħu jattendu l-istudenti kollha. Iva naqbel ħalli jkun jista' jattendi kulħadd, mhux għajmin hemm numru u dak in-numru biss jistgħu jattendu. Tkun aktar available għal kulħadd. Jaraw fejn l-ikbar jagħmlu ħemmu. Jien hekk ngħid.